Il-Ministeru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi flimkien mal-Korporazzjoni tal-Freeport irċevew konferma mill-Unjoni Ewropea li proposta għal finanzjament ta' proġett permezz tas-sejħa Connecting Europe Facility Transport ġiet approvata. Il-proposta tinvolvi l-infrastruttura biex ikompli proġett fil-Freeport li jippermetti lill vapuri tal-merkanzija jitfu l-magni u jqabdu direttament mas-sistema tal-elettriku fuq il-mollijiet. Intqal li f'din is-sejħa li saret kmieni din is-sena tresqu 20 proġett minn diversi stati membri tal-Unjoni Ewropea. Minnhom intażlu u ġew approvati 4. Fosthom it-tieni fażi tal-provvista tal-enerġija b'voltaġġ għoli għal vapuri minn fuq 2 mollijiet oħra fil-Freeport f'Malta. Il-Ministeru għall-Ekonomija, Intrapriża u Proġetti Strateġiċi qal li dan il-proġett jinvolvi investiment totali ta' 18,400,000 euro. Il-Kummissjoni Ewropea min-naħa tagħha approvat 12,350,000 euro li ġie spjegat huwa lotja massima li l-proġett seta' jingħata skont ir-regoli ta' kofinanzjament. Bħalissa fil-Freeport għaddej ix-xogħol fuq l-ewwel fażi tal-provvista ta' enerġija għal vapuri. Apparti fil-Freeport, Malta qed twettaq proġetti oħra tax-xorta fil-Port il-Kbir fejn il-faċilitajiet tax-shore to ship diġà qed jintużaw minn cruise liners li jużaw il-faċilitajiet tal-Valletta Cruise Port.